Hija stramba li għaqda volontarja bħalma Repubblika ma tkunx taf minn fejn ġejjin il-flus li tirċievi, speċjalment fl-isfond tal-appelli li jsiru lil partiti politiċi biex ikunu trasparenti f'dan ir-rigward. Għalet dan il-Gazzetta llum fl-editorjal tagħha brabta ma dak li ħabbret bħallum ġimgħa li l-Għaqda Repubblika irċevi donazzjonijiet mingħand persuni li kesbu ċ-ċittadinanza Maltija permezz tal-programm ta' ċittadinanza, programm li għal aktar minn darba kienet qalet li għandu jitwaqqaf. Wara r-rapporti fil-medja u r-reazzjonijiet li kien hemm għalihom ta' Repubblika rritornaw il-flus lura lid-donaturi, jekk azjendi u gruppi oħra qed jintalbu jżommu rendikont finanzjarju strett ta' avvanzi finanzjarji, inkluż minn fejn ġejjin il-flus, ma nistgħux nifhmu kif dan m'għandux japplika wkoll għal għaqdiet volontarji b'mod speċjali għaqda li titkellem dwar governanza u trasparenza, ikkummenta l-editorjal. Il-Gazzetta llum fakret li l-aħbar li tat kienet ibbażata fuq informazzjoni mogħtija fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari u nnutat kif wara li ppubblikata għamu l-irwiefen kollha fosthom minn avukati u mill-Fondazzjoni Defni. Min-naħa tiegħu il-President ta' Repubblika Robert Aquilina u deputat tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista Carola Aquilina għalli ma kienx jaf minn kien tom din id-donazzjoni. Filwaqt li jenfasizza li l-irwol ta' kull gazzetta u li tirrapporta dak li hu ta' interess għan-nies, l-editorjal tal-illum għalli fil-passat il-Gazzetta ma dejqitx turi kif ċerti avukati, awdituri u accountants li kitbu jew protestaw b'mod voċiferu l-programm ta' ċittadinanza kienu huma stess joperaw servizz biex jieħdu l-eluf minn applikazzjonijiet għal ċittadinanza. Mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment li ġie fitmiemu fl-2020 pajjiżna daħħal il fuq minn biljun u 700 miljun euro. Fil-waqt li pajjiżna ra li jżomm dawn it-tip ta' programmi żgura wkoll li jkompli jsaħħaħ l-iskrutinju rigorus fil-konfront ta' dawk li japplikaw għal ċittadinanza Maltija.